Godfrey Farrugia xarilu iħabbar fuq il-Facebook li kellu kanċer aggressiv tal-prostata. Ġimgħa ilu l-Ingilterra jagħmel operazzjoni biex jitneħħa t-tumur. Mandy Walwyn mit-tim ta' Xarabank imorru l-Ingilterra jiltaqgħu ma' Godfrey Farrugia. Meta tiġilek marda bħal din irrieda fuqek, taffettwak mhux biss fiżikament, imma anke emozjonalment u anke psikoloġikament. Tittaċċetta, imma iktar milli taċċetta titqawwa qalbek ukoll u titħares il qudiem u tajt jien kif minn din l-esperjenza noħroġ iktar b'saħħti, tkun pożittiv. Jgħidilna li missieru wkoll kellu l-marda tal-kanċer tal-prostata. Xin taħt l-envelop l-ewwel ħaġa li ftakart huwa fuq id-dilur ta' missieri meta kien ibati bil-marda u li kont jien anke tabib kont nieħu ħsiebu flimkien ma' ħija u ma' oħti. Ikellimna dwar is-sapport li sab mill-Maltin u l-Awċin u jgħid li kien inkredibbli. U xi ħaġa sabiħa meta din l-esperjenza tara tal-familja jifqu miegħek. Jiena Marlin wafqet miegħi bil-kbir. Imma mhux hekk biss, tara ħbieb, tara l-membri kollegi tal-Parlament miż-żewġ naħat tal-Kamra, tara l-pazjenti tiegħek. Godfrey jgħidilna li wara l-operazzjoni Illum il-ġurnata għalkemm għamilt l-operazzjoni u nħossni qiegħed nirbaħ saħħti u issa it-triqija li nirbaħ ħajti. Għad ma nafx jekk għandu bżonn interventi iktar jew le. Snin ilu Godfrey kien diġà tela l-Ingilterra l-kura wara inċident gravi li kellu fil-klinika tiegħu. Kienet inċident li sar fil-klinik tiegħi fejn kien hemm koppja li kellhom tilwima fil-klinik tiegħi u jien proteġġejt lill-mara, lill-om, fejn ir-raġel kien ħareġ xi ħaġa taqta' assumi sikkina u jien meta lqajt u laqatni f'għajnejja u bekka mejt. Ħassejt daqqa dieħla mill-kantuniera ta' għajnejja. Naf li żammejt għajnejja hekk, naf li ħareġ ftit demm, naf li x'inġara hekk kulħadd waqaf. Dik il-korla kollha u l-aggressjoni wafqet. Bid-daqqa għajnejh inqasmet fit-tnejn u sal-lum baqa' ma jara xejn minnha. Għajnejja qasmet clean shave, literalment 1/3 u 2/3 għalija ġo fiha stess. Jiena ħfirt. U bis-saħħat hekk għalkemm il-persuna ħadet 3 snin probation. Għall-inqas hu raġel rebaħ ħajtu. Godfrey imur il-Kenja fil-missjoni. Fis-sena tal-millennium iva, mort il-Mission Fund, mort il-Kenja, mort ma tal-mużew. Godfrey Farrugia dejjem ikun magħna biex niġbru l-flus għad-dar tal-Providenza. Illum ukoll f'dan il-programm qed joffri 55 siegħa bħala tabib b'mod volontarju. Jiena llum għandi 55 sena u għaldaqstant li nixtieq huwa li fis-6 xhur li ġejjin wara li jien nirritorna Malta kalla jrid fis-7 Ottubru. Ma mis-7 Ottubru lem nagħti 55 siegħa lill-Community Chest Fund xogħol bħala tabib fejn jidhirlu l-Community Chest Fund għandi nagħti. Grazzi tal-li qed tagħti l-ħin tiegħek għal ħadd ieħor.